Skont stħarriġ tal-Unjoni Ewropea dwar aspetti differenti relatati mal-korruzzjoni, kważi nofs il-Maltin u l-Awċin jemmnu li l-membri tal-Korp tal-Pulizija, dawk li jaħdmu dwana u l-imħalfin u l-maġistrati jinxtraw u jabbużaw mill-pożizzjoni tagħhom għal gwadan personali tagħhom. Din hija rata qawwija meta mqabbla ma' dik medja fil-pajjiżi kollha membri tal-Unjoni Ewropea. Terz tal-Maltin u tal-Awċin jemmnu li l-korruzzjoni f'pajjiżna hija mifruxa iktar milli hija mifruxa fil-pajjiżi l-oħra tal-Unjoni Ewropea. Kwart tal-Maltin jemmnu li ma hemmx biżżejjed kastigi qiebsa għal min jinstab ħati ta' korruzzjoni. Wieħed minn kull 5 Maltin u Awċin imbagħad jemmnu li l-fondi pubbliċi ma jintużawx b'mod trasparenti u li ħafna mill-ħatriet fis-settur pubbliku ma jsirux fuq il-bażi tal-meritokrazija. Fl-istess ħin kważi 6 minn kull 10 Maltin u Awċin ma jemmnux li l-Gvern qed jagħmel biżżejjed biex jiġġieled il-korruzzjoni. Il-kelliema ewlenija Laburista għas-Servizz Pubbliku, Helena Dalli, tkellmet dwar dan fl-edizzjoni ta' One News tal-ħamis filgħodu. In-nies qegħdin jaraw li din hija sistema korrotta u issa joħroġ il-Prim Ministru jgħidilna isma' dak is-survey fuq perċezzjoni però inti l-perċezzjoni tiegħek tifforma skont l-esperjenza tiegħek u skont minn xiex tkun qed tgħaddi inti, ġifieri jekk jiena ngħidlek naħseb illi